Fost it-temi diskussa fid-dibattitu organizzat minn The Times bejn il-mexxejja ta' tliet partiti politiċi kien hemm il-qasam tax-xogħol. Fost l-oħrajn ir-rata tal-qgħad fost iżżagħżagħ b'dikjarazzjonijiet kontrastanti bejn il-mexxej laburista Joseph Muscat u l-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Aħna wieħed mill-pajjiżi, mill-ftit pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fejn il-youth unemployment għalina qas biss jeżisti għax għandna kważi full employment. Għal dan ix-xahar li għadda għal 11 xahar konsekuttiv ir-rata ta' qgħad żdiedet f'pajjiżna u r-rata ta' youth unemployment jekk għall-Prim Ministru hija inexistent infakru li hija skont il-Labor Force Survey 14.7%. Zazax, ġifiri għalija dawk iż-żazax mhumiex inesistenti. Temm oħra li dwarha kien hemm femiet kontrastanti kienet dik tad-data ta' tlestija tal-pipeline tal-gass bejn Malta u Sqallija. Pipeline għandha ssir fi żmien 4-5 snin għandha ssir. Tal-pipeline iva issa qed nisimgħu l-ewwel time frame jinbidel minn 7 snin għal 4 snin, imma fil-costings li ppreżenta Dr. Gonzi ma jidher imkien il-costings dwar kemm ħajswa. Jifiri, mem xejn proviso dwar dan kollu. U meta mem xejn proviso dwar dan kollu f'programm elettorali, fuq kwistjoni ta' prinċipju biex ngħidu hekk, dan jfisser allura li għandek problema ta' finanzjar. U dak li qed ngħid jien il-Dr. Gonzi huwa sempliċi ħafna l-Kummissjoni Ewropea li lin minn dak kollu li qiegħed jgħidu qed tgħidlu li l-costings tiegħu mhumiex feasible. Fid-dibattitu kienet diskussa wkoll it-tema tar-riforma fit-trasport pubbliku. Dwar il-problemi li ġabet magħha din ir-riforma ta' trasport, Lorenz Gonz qal li dawn il-problemi ma nħolqux tort tal-gvern. Iżda riżultat tal-konsulenti. Li ma minniex vera u li jidhir li stajna minn aħjar kienet li meta ġew biex jipproponu sistema ġdida ta' kif wieħed għandu jirkeb karozza tal-linja, minn tagħna l-parir. Ma realizzax li dik il-bidla ma kienx ser taħdem tajjeb biżejjed. Trasport pubbliku jekk kien hawn fjask wieħed enormi ta' dan il-gvern kien fil-qasam ta' dak li jagħmel fuq l-arriva. Dak li rridu nagħmlu aħna u dak li qegħdin kommessi li nagħmlu huwa li ndaħlu mill-ġdid sistema permezz ta' konsultazzjonijiet mal-kunsilli lokali, mal-komunitajiet u anke mal-operatur sistema li verament twassal in-nies fil-ħin u taqdihom fil-ħin. Fl-istess ħin Lorenz Gonzi ddefenda r-riforma fit-trasport pubbliku. Għal iskontu, qabel ġieli kien hawn karozzi tal-linja li waqgħu f'Taslima. Mela nsejna li kellna stejjer karozzi tal-linja jaqgħu bin-nies ġo fihom ġewwa Taslima. Li l-bendi bassis għadhom jifqu Taslima ġifieri imma ma nbidel xejn però din il-ħaġa li nirridikola kull anki di. Meta tkellem dwar il-proposti tal-Partit Laburista Joseph Muscat qal li dawn huma kostit u bbażati fuq it-tkabbir ekonomiku li huwa mbassar mill-IMF u l-Unjoni Ewropea. Al kontrarju l-wedi tal-Partit Nazzjonalista huma mibnija fuq kalkoli li l-Kummissjoni Ewropea stess qalet li mhumiex fattibbli. Aħna committed totalment dwar it-time frame li ħabbarna u nista' ngħidlek ukoll li llum il-ġurnata minn insabu 10 tiem il-bot mid-deċiżjoni li l-poplu jrid jieħu. Aħna l-uniku partit, il-Partit Laburista dal-Moviment, l-uniku naħa, illi fil-verità għandha pjan li tista' tikkritikana dwaru, tista' ma taqbilx dwaru, ma l-uniku pjan illi huwa ġi ippruvat, huwa realistiku u tressa l-qudiem il-poplu. Dwar il-qasam tal-enerġija, Joseph Muscat reġa' saħaq li gvern ġdiet irħaħħas il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma, waqt li minnha tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi stqar li falla milli għala il-Power Station tal-Marsa. L-ewwel problema tagħna kienet li nagħlqu il-Power Station tal-Marsa. Għadha miftuħa, ma? Eżattament. Iċ-chairperson tal-Alternattiva Demokratika Michael Bruguglio qal li b'vot li l-partit tiegħu pajjiżna jkollu vuċi oħra fil-Parlament. Fid-dibattitu Joseph Muscat semma wkoll iż-żieda ta' 500 euro lill-Prim Ministru tal-ilu nnifsu u lill-kabinet. Ta' ra' il-Maltem ġej tal-ilu nnifsu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa u ollha l-kontijiet għal kulħadd. Joseph Muscat iddikjara wkoll impenn ta' gvern ġdid li juża l-fondi pubbliċi biex jindirizza l-problema tal-waiting list tal-operazzjonijiet. Servizz tas-saħħa fejn ma ngħidux illi għandna l-flus żejda. Imma il-flus nużawhom biex intemmu darba dejjem il-waiting list. Il-mexxej laburista tkellem ukoll dwar kif taħt gvern ġdiet il-kaċċa legali musser tkun permessibbli fil-waqt li dwar l-immigrazzjoni regolari qal li ser ikun uman mal-vittmi iżda sot mal-politiċi biex ikun imħares l-interess nazzjonali.